Is-sibt wara nofsinhar waslet f'pajjiżna l-ewwel titjira tal-linja nazzjonali tal-ajru ċeka Czech Airlines. Din hija l-ewwel darba li din il-linja tal-ajru se topera minn Malta. Czech Airlines se topera żewġ titjiriet fil-ġimgħa lejn pajjiżna mill-kapitali ċeka Praga kull nhar ta' Erb'a u nhar ta' Sibt. L-ewwel ajruplan ta' Czech Airlines f'pajjiżna għadda minn taħt qaws tal-ilma tal-Protezzjoni Ċivili f'ċerimonja tradizzjonali li ssir meta jidħol l-ewwel ajruplan tal-linja tal-ajru ġdida. Dan filwaqt li l-passiġġieri intlaqgħu bid-daqq tal-kanzunetta il-Maltija u nataw ħelu u art. Xena li saret pjuttost komuni fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għaliex il-linji tal-ajru ġodda li qed joperaw lejn pajjiżna qed jiżdiedu ta' kull sena. Fil-fatt Czech Airlines hija t-tielet linja tal-ajru ġdida li bdiet topera lejn pajjiżna din is-sena. Is-sena li għaddiet pajjiżna laqa ma' 12,000 turist mir-Repubblika Ċeka, jiġifieri żieda ta' kważi 40% meta mqabbel mal-2014. Iktar minn kwart minnhom ġew f'pajjiżna biex jistudjaw il-lingwa Ingliża. Tkellimna ma' Leslie Vella mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu dwar il-prospettiva ta' tkabbir fis-suq Ċek u tal-pajjiżi tal-madwar. Swieq oħra li huma ġirien tas-suq Ċek tradizzjonalment kienu jtuna ċifri żgħar ħafna, kienu jtuna riżultati żgħar ħafna. Però meta mbagħad żidna l-konnettività hekk neħdu swieq bħal Polonja, swieq bħal Ungerija, rajna li n-numru ta' turisti żdied b'ammont kbir. Is-suq Ċek għadu fil-bidu tiegħu għalina huwa suq fil-ċentru tal-Ewropa u nafu li jħobbu jsifru ħafna, jħobbu jżuru destinazzjoni differenti u l-fatt li issa iktar titjiriet apparti s-servizzi li kienet toffri l-Air Malta u għadha toffri l-Air Malta lejn Praga, hemm ċans kbir li t-turiżmu mill-Repubblika Ċeka jew miċ-Ċekja kif qed insejħu llum jiżdied ukoll.